Sewwieq ta' mutur ta' 40 sena mill-imqabba u sewwieq ieħor ta' 31 sena minħal qormi ittieħdu l-isptar għall-kura wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku fi triq is-Salin in-Naxxar. L-inċident seħħ il-ħadd filgħodu għall-ħabta tad-9:09 u kienu involuti 3 muturi u karozza. One News jinsab informat li l-inċident seħħ wara li l-mutur minnhom skidja u kellu impatt mal-bqija tal-vetturi l-oħra. Iż-żewġ irġiel ittieħdu l-isptar b'ambulanza fejn wieħed ġie ċertifikat bi ġrieħ seri filwaqt li ieħor weġġa' ħafif. Barra minn hekk raġel ieħor ta' 29 sena minn San Pawl il-Baħar li kienet isuq it-tielet mutur u Ġermaniża ta' 27 sena li kienet issuq il-karozza ma weġġawx f'dan l-inċident. Brabta mal-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Joe Mifsud. Raġel ta' 41 sena mill-Ginea weġġa' ħafif wara li intlaqat minn karozza misjuqa minn raġel ta' 66 sena minn Birżebbuġa. L-inċident seħħ ħabta tal-10 tal-ħadd filgħodu fit-triq Diċembru 13. Fuq il-post immedjatament isejjaħ tim mediku u anke ambulanza. Tifla ta' 13 sena weġġet granvi wara li kienet issuq rota u ntlaqtet minn karozza misjuqa minn raġel ta' 25 sena residenti l-Imtarfa. L-inċident seħħ ħabta tal-10 u kwart tal-ħadd filgħodu fit-triq Ser Filippo Liċino l-Imtarfa stess. It-tifla ngħatat l-għajnuna minn tim mediku u tieħdet l-isptar b'ambulanza filwaqt l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.